Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. Is-sena li għaddiet fil-laboratorji tal-viroloġija fl-Isptar Mater Dei saru numru rekord ta' testijiet. Fil-fatt, fl-2022 saru aktar minn 169,000 test, filwaqt li s-sena ta' qabel li wkoll rat żieda fuq is-snin preċedenti saru kważi 160,000 test. Dawn il-laboratorji ilhom għal numru ta' snin jingħataw ċertifikat ta' eċċellenza mill-Għaqda Dinja tas-Saħħa għal kwalità li joffru fejn jitlu riżultati ta' testijiet. Dan iċ-ċertifikat ta' akkreditazzjoni reġa' ġeddet biex il-laboratorji Maltin għamluha ma' 68 oħra minn madwar id-dinja li huma akkreditati mill-Għaqda Dinja tas-Saħħa għal kwalità li joffru. Dr. Chris Barbara, chairperson kliniku tad-Dipartiment tal-Patoloġija fl-Isptar Mater Dei, spjega kif din is-sena bdew isiru testijiet għal aktar infezzjonijiet, anki grazzi għall-introduzzjoni ta' apparat mediku ġdid li jżid l-effiċjenza u l-produttività. Fil-fatt, issa Malta taħdem jitfit mal-Għaqda Dinja tas-Saħħa biex jitrażnu l-infezzjonijiet tal-ħosba, tal-influenza u tal-ħosba Ġermaniża. Dawn l-infezzjonijiet jistgħu jittieħdu b'mod respiratorju u għalhekk meta jkun hemm xi infezzjoni mhux biss nippruvaw inrażnuha bi prevenzjoni billi dak li jkun jieħdu t-tilqim, imma jkun hemm xi każ li jkun suspettat, f'dak il-każ allura jittieħdu t-testijiet mid-Diviżjoni ta' Saħħa Pubblika u ġo dawn il-laboratorji ikun qed isir l-analiżi biex bekk dak li jkun insibu li jkun infettat u ma tħallih xi xerret il-mikrobu. Huwa spjega s-sinifikat ta' dan iċ-ċertifikat ta' eċċellenza mill-Għaqda Dinja tas-Saħħa. L-Għaqda Dinja tas-Saħħa għażlet numru ta' laboratorji madwar id-dinja kollha għamlet tip ta' akkreditazzjoni, jiġifieri inti qiegħed temmen ir-riżultat li jkun ta' kwalità. U għandna xi 25 laboratorju mill-Ewropa u 69 mad-dinja kollha li huma akkreditati mal-Għaqda Dinja tas-Saħħa. Ir-riżultat ta' testijiet ta' rutina li għal xi wħud partikolari jinħarġu fl-istess jum li jsiru u allura dan jissodisfa sew il-kriterji ta' rekwiżiti mill-Għaqda Dinja tas-Saħħa li tgħid li r-riżultati għandhom jinħarġu sa 4 ijiem wara li jsiru t-testijiet. L-assigurazzjoni tal-kwalità fil-laboratorji hija kruċjali biex wieħed jifhem l-impatt ta' programmi ta' vaċċinazzjoni f'pajjiż fuq il-prevalenza u t-tixrid tal-mard.